Il-Partit Nazzjonalista ikkonferma li mhux ser jagħti ċekkijiet ta' refużjoni tat-taxxa wara li 24 miljun euro f'ċekkijiet ma ġewx inklużi fil-programm elettorali. Dan hekk kif minflok il-Partit Nazzjonalista issostitwixxa dawn iċ-ċekkijiet b'sistema ta' tax credit li ma tiffavorixxix lil ħaddiem. Il-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kien min ta' quddiem biex jipprova jgiddeb lil One News meta staqsejnieh dwar għaliex il-Partit Nazzjonalista ser ikun qed iwaqqaf iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa li qed jingħataw bħalissa. Għaliex qegħdin taraw li f'dan iż-żmien twaqqfu ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa 24 miljun euro li mhumiex qegħdin fil-manifest tagħkom. Ċernati din id-domanda li Jason, jogħġbok? Ok. Mela, l-ewwel ħaġa l-premessa ta' domanda tiegħek hija fake news. Jason Azzopardi imbagħad reħiela jippritka dwar kif din is-sistema ġdida li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista hija tajba. Dan fil-waqt li kkonferma li l-Partit Nazzjonalista ser waqqaf iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. Hekk qegħdin nimpenjaw ruħna illi ferma ta' tax credits tidataw ħafna iktar flus milli sempliċi ċekk u l-flus li tieħdu mhux huma iċ-ċekk li qiegħed issa jirreferi għalihom il-ħabib tagħna imma jkunu tax credits li fil-fatt iħallu ħafna iktar flus fil-but. Madankollu hija din id-dikjarazzjoni ta' Jason Azzopardi li hija fake, hekk kif spjegat mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana. Mistoqsi minn ġurnalista Net News waqt konferenza tal-aħbarijiet, Caruana spjega kif b'din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista ser imur ħażin il-ħaddiem. Mela, ħan jiġbej tajjeb, bħalta li jekk xundi, kif ngħidu bil-Malti. Mela, x'qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista? Il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed illi jagħti kreditu fuq dak li wieħed ikun iħallas. Mela biex nagħtu saħħa l-argument, inti tkun ħallas tammont, u mbagħad is-sena ta' wara skont kemm taqla jew itik 10% lura minnu, jew 5% jew 3%. Se jkun hemm nofs il-ħaddiema nofshom li ħadd iħdulhom iktar milli settuhom. Impoġġu bil-qiegħda, ġib min kiteb dawn il-proposti, naqbdu Excel sheet u naħdmuhom. U taraw kif biex inkun preċiż għax qatt naħdimhom. 46.4%. Għax qatt nikkalkulhom. Tal-ħaddiema se teħdulhom fil-but iktar milli se jkollhom. B'dik il-miżura tagħkom iva inkluża. Fil-waqt li l-oħrajn se teħdulhom minn but u ħadtuhom minn ieħor. U xorta ħajkunu għal mill-proposti li qegħdin ngħidu aħna.